F'dawn il-momenti qed niftakar f'episodju meta ġesura folla kbira u ovvjament kienu ilhom jisimgħu ħafna u id-disċipli qalu ibagħthom ħalli jmorru jieklu xi ħaġa u Ġesu qalilhom għatuhom intom x'jieklu. U aħna qed nobdu dan il-kmand ta' Ġesu. U nemmen ukoll li l-mulej imiss il-qlub tan-nies biex ikattar din il-ġenerożità konkreta li qed jagħmlu ħafna nies anke bl-għajnuna tal-Caritas, tal-Alf Mizzi Foundation, tant benefatturi. Il-mulej llum qed iħaddem ukoll il-providenza tiegħu permezz tagħna. Huwa privileġġ kbir u grazzja kbira. Talna l-biċċa xogħol għax derilna li se jkun min ikollu bżonn. Għandna ristoranti magħluqin, għandna xeffijiet u staff qegħdin m'għandhomx jagħmlu, arradna isma' għax ma nużawx l-opportunità biex nikkreaw xi ħaġa. Minħata l-ikel ma kienx problema, għax Alf-Mizzi Sansi tuna l-ikel u aħna hekk il-Vecchia Napoli nsajru. Mornant il-Caritas, partners tagħna da għax nibna ħafna flimkien u ħadu ħsieb il-logistics. Kemm l-istaff u kemm il-volontiera qed jaħdmu b'qalb kbira biex jirrispondu għal dan il-bżonn ta' nies li jew kienu diġà qed ibatu qabel il-korona jew sabu ruhom f'sitwazzjoni diffiċli. Aħna għandna nies li jagħmlu talba l-għajnuna li qatt ma ħasbu li ħajjitolbu l-għajnuna imma ċirkustanzi finanzjarji tagħhom, soċjali tagħhom ġalhom jagħmlu dan.